Li kellha bżonn tibgħat 2000 euro lil bina u martu minħabba raġunijiet ta' saħħa ġiet imħeġġa tinvesti fil-Lavallette Multi Manager Property Fund. Dan minkejja li kemm il-mara u anqas ir-raġel tagħha ma kellhom l-ebda esperjenza fl-ekonomija u fl-investimenti. Fiċ-ċirkustanza li sabet ruħha fiha, il-mara ma setax tirrifjuta l-offerta tal-bank u għaldaqstant bilan li tajn lil bina u lil mara tiegħu investit is-somma ta' 22,000 euro fil-Lavallette Multi Manager Property Fund. B'konsegwenza ta' dan, il-mara tilfet madwar 7,000 euro, terz tas-somma investita. Din il-mara hija waħda minn fost il-ħafna investituri mingħajr esperjenza li kienu mħajra jinvestu f'fond, dan mingħajr ma jolqtu l-kriterji stabiliti mir-rapport annwali tal-2009. Il-mara resqet l-ilmen tagħha quddiem l-MFSA kif ukoll il-BOV. Min-naħa tiegħu iċ-chairman tal-MFSA talab li din l-istorja tiġi investigata. One News ikkuntattja lill-MFSA għar-reazzjoni iżda tweġiba li ħadna kienet li kif dejjem saħqet l-awtorità din it-tip ta' informazzjoni hija ta' natura konfidenzjali.